Biex jonqos aktar ir-riskju tal-kanċer tas-sider fost in-nisa, inħoloq software minn screening unit tal-Isptar Mater Dei. Dan is-software hu finanzjat mill-Fondi Ewropej Magix Italja Malta u sar b'ħidma mal-Ministeru għas-Saħħa. Is-software hija f'fażi ta' analiżi u qed jintuża f'Malta kif ukoll f'reġjuni fl-Italja. Dan is-software li hu l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu janalizza l-ġenetika tal-arblu tal-familja tal-mara. Spjegat aktar Fiorella Borġ, il-koordinatur ta' dan il-proġett. Permezz ta' din is-sistema li tħares li il-family tree li aħna qegħdin naqbdu r-riskju tal-persuni li diġà b'xi mod għandhom il-familjarità. Sa issa dan is-software diġà ra 50 każ ta' mara li fil-familja tagħha kellha min marad bil-kanċer. Skont ir-riżultat li joħroġ minn dan is-software jingħata programm li jipprevjeni iżjed ir-riskju. Peress li dan is-software huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fl-Ewropa, l-infermiera radioloġisti Maltin u Taljani ngħataw taħriġ speċjali. It-taħriġ inkluda modi kif l-istaff għandu juża dan is-software kif spjegatilna l-infermiera Silvia Camilleri. Ġejna mħarġin fuq da software, kif nużaw is-software u fl-istess ħin kif insaqsu n-nisa u nkunu aqlin li nsaqsu b'mod adattat biex nistaqsi ftit mistoqsijiet li kultant jistgħu jkunu ftit emozjonali għan-nisa. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern li ppreżenta ċertifikati għal dan l-ewwel grupp imħarreġ fuq dan is-software qal li dan huwa ta' avvanz kbir u se jwassal għal tnaqqis fir-rata tinwiet. Filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Ian Borġ irrimarka kif dan il-proġett ma kienx wieħed faċli. Madankollu l-Gvern baqa' sal-aħħar jgħin f'din ir-riċerka. Borġ saħaq fuq il-bżonn ta' aktar investiment fir-riċerka biex software bħal dan jibda jintuża anki mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea.